Put your flags up in the sky, and wave them side to side, side to side. Show the world where you're from, show 'em where you're from. Show the world we are one. Fadal biss xarejn sakemm jibda l-deni tal-World Cup u ħafna huma dawk il-Maltin li bħalissa jaqdu l-album tal-stickers. Għal xi wħud din hija sempliċement okkażjoni ta' kull 4 snin. Għal xi ħadd bħal Noel Kassar, dawn l-albums huma kontinwità tal-kollezzjoni li huwa beda meta kellu biss 10 snin. Kollezzjoni li taffaxxina ruħek tara quddiem għajnejk, tħobb jew ma tħobbx il-futbol. X'ħajru jaqqat l-ewwel album tiegħu, dak tal-World Cup tal-1970, li jaħbad l-ewwel album tal-World Cup li ħarġet il-kumpanija Panini. Il-passjoni li kelli għall-futbol, dilettant kbir tal-futbol fej kelli il-mama u n-nannu dilettant kbar tal-futbol. Ta' kismin li bdew joħorġu l-stickers. Sew tal-kalċatori, sew tal-World Cup, niftakar l-ewwel World Cup tas-70, għat ta' tifel li kont u tara l-sħabek il-boys kulħadd l-iskola bl-stickers. Bdejt inġemma l-ewwel wieħed. Noel jara li jakkwistaw kol verżjoni differenti tal-istess album, bħalma ġara fil-każ tal-World Cup ta' din is-sena, fejn għandu 4 verżjonijiet differenti. U xi jogħġbu fih dan id-delizzju? Il-fatt li għandek album, għattu qalbu wara, tara dawk il-plejers kollha imwaħlim ċertu ordni. Itini pjaċir, nħares li jom. Hawnhekk huwa stqar li kien kemm xejn emozzjonat waqt li kienet joħroġ l-album sal-intervista, hekk kif ġabulu nostalġija tal-passat. Staqsejna lil Noel xi kemm kien jiswieħ album qabel. Jien niftakar fi żmien meta kont żgħir, il-mama kienet tixtilna kaxxa. Kaxxa dak iż-żmien kont għaqdu album, kienet safejna fin 5 liri Maltin. Illum laqqas kaxxa, llum il-volum tal-stickers żdiedu fl-album. Noel għandu wkoll ammont ta' albums li huma vojta, kif ukoll għandu anke kaxxi sħaħ issiġillati bil-pakketti tal-stickers fihom. Huwa stqar magħna li meta jkollu ċans imur il-belt ipartat l-stickers, fejn darba fost l-oħrajn iltaqa' ma' storja ħelwa. Kas partikolari qegħdin impartu titfaċċa mara tajjat, kien hemm plejer partikolari tal-Olanda, Koku, u tibdi tajlu kuku, min għandu l-kuku, min għandu l-kuku, u fuq kulħadd jitħaq. Rimarka interessanti li qalilna Noel kienet li l-albums tal-kalċatori li huwa jaqgħat ukoll jinbijaw 6 darbit iżjed minn dawk tal-World Cup.